Fil-kuluri jiena l-kemmi ma narax ifhem li nkun qed nimmaġina li qed narhom. Fil-fatt nkun qed impinġi jiena inħares lejn il-karta u nkun qisni qed nara. Xejn u ħadd mhu se jwaqqafhom milli jwettqu dak li dejjem xtaqu jagħmlu tul ħajjithom, anke jekk huma neqsin mid-dawl. Fil-fatt 5 persuni neqsin mid-dawl naqdu flimkien biex itellgħu esibizzjoni ta' arti tagħhom stess b'messaġġ uniku, kull persuna kapaċi. Net News kellem ma' waħda mill-artisti Marija Eliċ li waslet messaġġ għal dawk li ma jħossuhomx konfidenti fihom infushom. Meta jkollok ċertu esperjenzi ta' tbatija, fimt? Tipprova tagħmel kuraġġ fil-ħajja, ma tistax tajt jien ħanoqgħod ġorokna ma nagħmel xejn. Le, tagħmel kuraġġ u tipprova tgħix mill-ħajja. Tiġġieled dejjem, importanti ħafna. Jekk ma tiġġielidx mill-ħajja tajt billi nqogħdu nitħassru lilna nnifisna. Mhux worth it. Fuq kollox jappellat lil dawk li jqisu jitrattaw lil persuni neqsin mid-dawl b'mod differenti. Min ikun jara ma jistax jgħid li ma huwa miskin, għax f'dak il-każ ħadd hu miskin, mhux hekk. Allura bil-miskin mhux se tgħinu, l-ama, tittgħinu tagħmel kuraġġ. Jekk inti tgħid jien qatt ma ent bniedem ma trid tipprova hu. Ma tistax twarbu. Kull artista għażeb l-immaġinazzjoni tiegħu x'tip ta' arti jixtieq jagħmel biex finalment uża materjali differenti u ħoloq figuri bit-tafal u pitturi li jista' jinsabu esebiti f'każino notabbli fis-Saqajja.